Matul l-2023 92% ta' tiġdid tal-kuntratti għal kirijiet ta' appartamenti irreġistrati għand l-Awtorità tad-Djar ġew imġedda bl-istess rata ta' kiri illi kellhom. Dan ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdés ippubblika rapport tal-Awtorità tad-Djar li jagħti dettalji dwar ix-xejriet u l-istatistika mill-kuntratti ta' kiri reġistrati f'Malta għat-tieni nofs tal-2023. Dan ir-rapport juri kif is-sena l-oħra l-kuntratti ta' kiri attivi żdiedu bi 23% għal 60,339 sal-aħħar ta' Diċembru tal-2023. Kien hemm aktar minn 25,700 kuntratt imġeddet li ħafna minnhom kienu tiġdid awtomatiku. 90% ta' dawn il-kuntratti kienu fit-tul ta' 16% tal-kirjiet, issa jestendu fuq 3 snin. Waqt il-preżentazzjoni tar-rapport ħareġ kif issa hemm 17 lokalità, 16 f'Malta u waħda f'Għawdex, li għandhom aktar minn 1000 kuntratt attiv irreġistrat. San Pawl il-Baħar għandu l-akbar ammont bi 8,900 kuntratt jew 15% tat-total. 32% tal-kuntratti ġodda ta' kiri fit-tul lejn l-aħħar tal-2023 kellhom kirijiet ta' bejn €700 u €999 fil-waqt li 38% qabżu l-€1,000 fix-xahar. Matul il-konferenza l-Ministru Galdés irrimarka kif l-aħħar jiem bilan li dan l-ambjent stabbli u kooperattiv ikompli jissaħħaħ kienu maqbulin unanimament l-emendi fil-liġi tal-kera li ma' emendi ġew infaħrin mill-stakeholders prinċipali wara dialogu ħaj u kontinwu magħhom. Il-Ministru Galdés saħaq li dawn is-sejbiet jenfasizzaw l-istabilità fis-settur tal-kera u jirriflettu b'mod tajjeb fuq il-politika tal-Gvern li jappoġġja kemm lis-sidien kif ukoll lill-inkwilini. Għandek 92% tas-sidien iddeċidew li jġeddu l-kirja tagħhom lill-inkwilini u żammew l-istess prezz tas-sena li għaddiet. Dak ifisser ukoll li hemmhekk hemm stabbilità fis-suq tal-kera. Iktar minn hekk qed naraw ukoll li s-settur ikompli jikber fejn illum għandna madwar 60,000 kirja reġistrata fil-pajjiż li fuq kollox dawn hemm proprjetajiet tal-Maltin stess li jinkrew ukoll kemm lill-Maltin u anke lill-barranin bħala suq u allura anke l-Maltin ikunu qegħdin jagħmlu użu tajjeb anke mill-proprjetà tagħhom.